Il-kola hija l-aġġustament li l-Gvern jagħmel kull sena l-għoli tal-ħajja. Fil-ħarġa tas-Sibt il-ġurnal The Times bi prominenza fuq l-ewwel faċċata rrapporta li l-Gvern għandu ħsieb li jipproponi bidliet fil-mekkaniżmu tal-kola u dan biskont l-istess ġurnal jirrifletti aħjar il-produttività u pajjiżna jżomm mal-miri finanzjarji tal-Unjoni Ewropea. Madankollu fi sqarrija s-Sibt wara nofsinhar, il-Ministeru tal-Finanzi jagħmilha ċara li l-Gvern m'għandux fuq l-aġenda tiegħu l-ebda bidla fil-kola. Il-Ministeru għall-Finanzi jagħmel ir-rappreżentazzjonijiet tiegħu dwar dan mal-Kummissjoni Ewropea wara li l-istess Kummissjoni ilha tagħmel pressjoni fuq dan għall-aħħar snin. Fi sqarrija l-Ministeru tal-Finanzi qal il-bieraħ kien qed jirreferi għal studju li jagħmel l-MCSD stess dwar dan is-suġġett fejn kien qed ikun propost tibdiliet illi sallum m'hemm l-ebda qbil dwarhom. Skont il-Ministeru tal-Finanzi s-sistema tal-kola kif illum għandha tikkonvinċi lill-Kummissjoni għaliex fiha diġà hemm ċertu flessibilitajiet li l-imsieħba soċjali għandhom jirrikonoxxu. Il-politika tal-Gvern hija li mhu qed jipproponi l-ebda bidla fil-kola, temmet sqarrija tal-Ministeru tal-Finanzi b'reazzjoni għar-rapport tat-Times.